L-erba wara nofsinhar l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista ltaqet mal-General Workers Union bħala parti minn sensiela tal-laqgħat li l-amministrazzjoni bit-tmexxija ġdida qed tagħmel ma' diversi msieħba soċjali. F'kumment id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef għal fost l-oħrajn flimkien mar-rappreżentanti tal-General Workers Union tkellmu fuq żewġ proposti mresqa mill-Ewroparlamentari Laburisti. Kanna diskussjoni tajba ħafna anka fuq numru ta' punti li bħala Partit Laburista u bħala General Workers Union allineati f'dak li għandu x'jaqsam mal prinċipji u anka targets fejn iridu naslu, l-isfidi ġodda li hawn soċjalment ukoll fl-industrija tax-xogħol, il-pandemija u realtajiet il-ġodda u anke opportunitajiet li nqalgħu anke fis-settur tax-xogħol u b'mod speċifiku kemm fuq il-xogħol remote working kif ukoll anka right to disconnect. Minaħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja faħar il-ħidma li l-Partit Laburista qed jagħmel f'diversi setturi. Buġejja qal kif il-pandemija wrietna kif bosta ħaddiema jista' jkollhom il-possibilità li jaħdmu minn djarhom.